Nkunu aġenti għal Malta aħjar, stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'indirizz li għamel lill-attivisti li attendew għall attività soċjali li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista l-ħamis filgħodu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jfakkar li l-ġimgħa li ġejja se jkunu qed jibdew iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Malta Indipendenti fi Pjazza Tritoni bit-tema Ħajja aħjar f'pajjiżna. Dan kif il-Partit Nazzjonalista dej b'ħidma kontinwa biex pajjiżna jimxi għal direzzjoni aħjar, direzzjoni li kif fisser Bernard Grech sparixxiet kompletament taħt il-gvern ta' Robert Abela. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqarr ukoll li s-serq tal-eluf ta' euro fir-rekit tal-benefiċċji soċjali huwa serq minn ħalq l-anzjani u l-vulnerabbli tas-soċjetà. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jkompli bil-ħidma tiegħu sabiex l-anzjani jibqgħu fiċ-ċentru tal-policies li jitfasslu. Bernard Grech irringrazzja lil dawk preżenti mhux biss għall kuraġġ li jagħtu lilu iżda l-fatt li huma stess ta' kuljum ikunu qed iwasslu l-messaġġ favur il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista. Preżenti għal din l-attività soċjali kien hemm ukoll Anne-Marie Grech mart il-kap tal-Partit Nazzjonalista, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u s-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv Stefan Caruana.